L-Unjoni Ewropea tinsab ixxukkjata u ddiżappuntata bl-irtirar ta' Malta mill-missjoni navali Irini. Il-Ministru l-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea Josep Borrell, flimkien mal-gvernijiet tal-Italja, l-Olanda u l-Lussemburgu, esprimaw diżappunt għad-deċiżjoni ta' Malta biex tirtira minn Operation Irini, li l-missjoni navali tal-Unjoni Ewropea inkarigata bl-infurzar tal-embargo tal-armi għal-Libja. Ir-rappreżentanti tal-istati msieħba fil-grupp politiku militari tal-Unjoni Ewropea qegħdin analizzaw is-sitwazzjoni bi Franza tinsisti li ssir taf f'liema livell politiku ttieħdet id-deċiżjoni ta' Malta u għal liema raġuni. Intant jidher il-Kanċillier tal-Ġermanja Angela Merkel u l-President Franċiż Emmanuel Macron ma kkuntattjawx il-Prim Ministru Malti Robert Abela biex jiddiskutu iċ-ċirkustanzi. Operation Irini ilha għaddejja biss ftit xhur iżda Malta din il-ġimgħa ħabbret li qed tirtira l-partiċipazzjoni tal-qawwiet armati tagħha. Il-pass jitqies bħala mossa biex Malta toġob lit-Turkija li qed twassal l-armi lill-Gvern Libjan għall-Għaqda Nazzjonali fi Tripli li jgawdi l-appoġġ ta' Nazzjonijiet Uniti. Intant, id-deċiżjoni ta' Malta biex teżerċita l-vito għal fondi mill-Unjoni Ewropea għal Operation Irini ixxukkjat lil ħafna pajjiżi meta l-missjoni navali tibqa' importanti għall-interessi tal-Franċiżi fil-Libja. Ta' tħassib partikolari huma l-indikazzjonijiet li Malta għaddejja bil-kuntatti kontroversjali mal-Gvern tat-Turkija li huwa l-akbar alleat tal-Gvern Libjan fi Tripli u li qed jissupplixxi l-armi lil qawwiet tal-Prim Ministru Sarraj. Id-deċiżjoni bla preċedent ta' Malta biex tirtira minn din l-operazzjoni deret bħala parti minn politika biex timxi għal għajn it-torok.